Il-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Bniedem tal-Kunsill tal-Ewropa, Dunja Mijatovic, iddeskriviet il-fatt li f'Malta tressqu 3 abbozzi ta' liġi li jittrattaw it-tisħiħ tal-protezzjoni u l-libertà tal-midja bħala pass fid-direzzjoni tajba. Mijatovic kitbet lill-Prim Ministru Malti Roberta Bela u huwa ġibaw spjegala kif dawn l-abbozzi qed jiġu preżentati biex jgħaddu bħala liġi wara proċess ta' konsultazzjoni ma' kumitat ta' esperti tal-midja mmexxi mill-imħallef emeritu Michael Malija li mexxa wkoll l-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dr. Bela spjega li fil-proċess ta' konsultazzjoni anke ttieħdu konsiderazzjonijiet ta' dak li qalet l-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE, u għafisser kif il-laqat dwar kif tista' tissaħħaħ il-protezzjoni tal-ġurnalisti kienu kostruttivi biex jintlaħqu għanijiet komuni. Dawn l-abbozzi ġew ippreżentati l-ġimgħa l-oħra mill-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard. Wara rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika, dawn it-tliet abbozzi huma maħsubin biex il-ġurnaliżmu Malti jkun qiegħed tassew jiġi rikonoxxut bħala r-raba' pilastru tad-demokrazija Maltija u l-irwol tal-ġurnalisti u l-professjonisti oħrajn fil-qasam tal-midja se jingħata l-ogħla ċertezza u protezzjoni bl-inklużjoni fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna. B'dawn it-tliet abbozzi l-Gvern se jkun qed iwettaq 87% tar-rakkomandazzjonijiet tal-Kumitat tal-Esperti, il-biċċa l-kbira minnhom b'mod sħiħ. U jħabbar il-preżentazzjoni ta' tliet abbozzi ta' liġi, il-Ministru Attard qal li permezz tal-introduzzjoni ta' dispożizzjonijiet anti-SLAPP, Malta se tkun fost l-ewwel stati membri tal-Unjoni Ewropea li se tilleġisla sabiex tipproteġi l-ġurnalisti minn ipparalizzar abbużiv.